Lej keċċa minn qudiemna il-popli kollha u l-Amorin li kienu jamru fl-art. Għalhekk aħna wkoll lil mulej naqdu għaliex huwa Alla tagħna. U Ġożwe wieġeb il-poplu: intom ma tifilħux taqdu il-mulej għaliex huwa Alla qaddies, Alla jjur, huwa ma jaħfrilkomx dnubietkom u ħtijietkom, għax jekk intom titilku l-mulej biex taqdu Allat barranin u idur kontra tagħkom, jaħkarkom u jakritkom wara li jkun għamlilkom il-ġid. U l-poplu wieġeb il-Ġożwe: le, għax aħna il-mulej se naqdu. Ġożwe wieġeb il-poplu: kunu xhieda intom għalikom infuskom u intom għażiltu l-mulej biex taqdu lilu. Huma wieġbu: niġdu aħna. Mela issa neħħu l-allat barranin li hemm f'nofskom u dawru qalbkom lejn il-mulej Alla ta' Iżrael. U l-poplu wieġeb il-Ġożwe: lill-mulej Alla tagħna naqdu u leħnu nisimgħu. Hekk Ġożwe dakinhar għamel patt mal-poplu u taħ il-liġijiet u l-ordnijiet f'Sikem. Ġożwe kiteb dan il-kliem kollu fil-ktieb tal-liġi tal-Alla u ħa ġebla kbira u waqqafa hemm taħt il-balluta li hemm fis-santwarju tal-mulej. U Ġożwe qal lill-poplu kollu: araw, din il-ġebla tkun għalina xhieda għax jisemet il-kliem kollu tal-mulej li qalilna u tkun għalikom xhieda li ma tiġħdux lill-Alla tagħkom. U Ġożwe bat il-poplu lil kulħadd fl-art tiegħu. Wara dawn il-ġrajja miet Ġożwe bin-Nun qaddej tal-mulej fl-omor ta' 110 snin. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Sam responsorjali ngħidu flimkien: mulej inti is-sem ta' wirti, mulej inti is-sem ta' wirti. Ħarisni Alla għax fik jiena nistkenn, jienet lill-mulej: insidi, mulej inti s-sem tal-wirt u r-risk tiegħi, inti żomm fidejk xortija. Flimkien: mulej inti s-sem ta' wirti. Imbierek lill-mulej li tani fema, imqar bil-lejl qalbi tallimni, inżomm il-mulej dejjem qudiemi, għax beħ fl-eminti qatt ma nitħarrek. Flimkien: mulej inti s-sem ta' wirti. Int tallimni t-trek tal-ħajja, hemm il-milja tal-ferħ quddiemek, hemm l-għaxqa għal dejjem fl-emintek. Flimkien: mulej inti s-sem ta' wirti. Jekk iġobkom minkom bil-wieqfa: Alleluja, Alleluja, Alleluja. Infaħrek missier sejt is-sema u l-art għax inti dawn il-ħwejjex tas-saltna u rejthom li ċkejknin. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Resqu quddiem Ġesu tfal żgħar biex qiegħed idejh fuqhom u jitlob għalihom. Iżda d-dixxipli tiegħu qabdu jgħidu magħhom. U Ġesu qalilhom: ħalluhom it-tfal iż-żgħar jiġu għandi, la żommuhomx, għax ta' minu bħalhom jissaltna ta' smewiet. Imbagħad qiegħed idejh fuqhom u telaq minn hemm. Il-kelma tal-mulej. Qudiemna l-Vanġelu illum ukoll ipoġġi ikona, immaġni, ipoġġi tieqa li minna aħna nistgħu inħarsu biex nkunu nistgħu naraw. Eżempju, kemm il-darba Ġesu kien qiegħed barra fir-raba u jgħidilhom tgħallmu eżempju mis-siġu tat-tin. Jew tgħallmu mit-temp, jekk taraw it-temp riħ isfel jgħidu ġejja sħana, jekk taraw riħ il fuq tgħallmu waqraw it-temp, tgħallmu waqraw in-natura.
Ir-realtajiet kollha ta' madwarna Ġesu jarhom bħala parabola, iż-żerrija tal-mustarda li tikber u ssir xi ħaġa kbira, il-qamħa li titmut biex tagħti l-ħajja. In-nisrani huwa xi ħadd li jrid ikollu l-kapaċità li jinnota, li jinduna li kull ħaġa titkellem fuq xi ħaġa iktar profonda. U llum il-mulej Ġesu ipoġġulu qudiemu dak li għal żmienu ma kien jiswa xejn. Kważi fil-letteratura antika ta' żmien Ġesu qatt ma nsibu kelma fuq it-tfal. It-tfal kienu dejjem nobody, sakemm tikber inti minti xejn. Imma Ġesu illum f'dan il-Vanġelu l-ewwel kelma li jgħid hija tkeċċuhomx. Forsi waħda mill-iktar affarijiet tal-biki li għandna llum il-knejjes tagħna huma nieqsin għal kollox mit-tfal. Qabel kienu jkun hemm ħafna tfal, mhux vera? Illum qegħdin fi knejjes li huma nieqsin ħafna mill-preżenza ta' tfal, mhux qed jitrabbew fl-ambjent tagħna. Forsi għax idejquna, forsi għax jagħmlu l-istorbju, forsi għax jiċċaqalqu. Ħalluhom it-tfal, tkeċċuhomx. Waħda mill-isbaħ kliem li jgħid Ġesu fil-Vanġel San Ġwan hija propju din. Min jiġi għandi jien ma nkeċċihx il-barra. Forsi hija l-kelma profetika ta' das-santwarju li l-kelma li nstemat minn din is-santwarju hija l-kelma ejja. Il-Knisja u l-komunità li temmen dejjem għandha żewġ attitudnijiet, jew tistieden in-nies biex jiġu jew timbuttom biex jitilqu lil hemm. U inti wkoll fil-ħajja tiegħek jekk għandek in-neputijiet, jekk għandek it-tfal ħajtek tista' tkun stedina ejja jew l-attitudni tiegħek tkun iddejjaqnix, ittellifnix il-programm. Il-Ġesu hawnhekk jagħtina waħda mill-iktar affarijiet importanti fil-ħajja spiritwali, l-ospitalità, li aħna nkunu miftuħin għall-ieħor. Kull persuna ibda minn żewġek, ibda minn ommok, ibda minn nies li forsi drajnihom u jdejquk, kull persuna taħbi misteru. Tkeċċihomx il-barra minn ħajtek. Anzi Ġesu ibirikom, ħalluhom jiġu għandi u tkeċċuhomx. Din hija waħda mill-iktar attitudnijiet li taħfer id-nubiet, li lilna ta' minna umani. L-iktar ħaġa li tweġġa li xi ħadd hija meta jħossu imkeċċi, meta jħossu mhux milquh. L-Iskrittura l-ħin kollu titkellem fuq id-don il-kbir tal-ospitalità li inti tilqa' lil dawk li Alla jibatlek fil-ħajja tiegħek. U mhux biss ma Ġesu iżida din b'doża daqsxejn ikbar. Jagħmel mit-tfal xi ħaġa li ma nsibuha mkien, mudell. Kunu bħalhom. X'għandhom it-tfal li aħna m'għandniex? It-tfal kapaċi l-ewwel net jikbru. Jekk iddum ma tara tfal anke l-ftit ġimgħat tinduna kemm ikunu kibru, it-tfal kibru. Jitgħallmu malajr it-tfal, ħafna. It-tfal huma open għal dak li hu ġdid. Għaw min jara mowbar jitwerwer minnu, tfal jaqbduħu jikluħ, jisiru jafuħ kollu, jafu kif jaqdem. Dak kollu li hu ġdid iħobbu jisperimentaw li tkun bniedem tfisser li l-ħajja tiegħek imma tingħalaqx, imma tiftaħ għal dak li hu ġdid. L-iktar ħaġa sabiħa mhux li ma tisbaljax, li tikber. It-tfal kapaċi jifirħu bid-doni tiegħhom, jifirħu bik u juruk li qed jifirħu bik. Mhux biss iħobbuk, imma juruk li jħobbuk. Din hija waħda mill-karatteristiċi li ħafna minna l-kbar m'għandniex. Kemm hi diffiċli biex il xi ħadd turih li inti tkun kapaċi tifraħ ma' min jifraħ, tibki ma' min jibki. It-tfal għandhom il-kapaċità li jaħfru malajr, mhux bħalna, ma jżommux, mhux ma jiġġildux, jiġġieldu tfal. Imma t-tfal għandhom kapaċità kbira li wara ftit minuti jinsew u jerġgħu jaqbdu jilagħbu. L-ewwel jagħmlu tantrum jgħidu jibku. Aħna l-kbar tagħmel tantrum darba, jgħaddu 20 sena u tibqa' dej bih.
It-tfal għandhom din kapaċità enormi. Anka fuq Alla tfal kapaċi jistaqsu u jemnu. Hija impressjonanti kif it-tfal ishom karta xuga li jixorbu kollox. Jekk ikunu fl-ambjenti fejn hemm il-mulej, jekk intuhom barka, jirriflettu barka. Jekk intuhom ir-rabja, is-swat u l-ajjat, it-tfal isiru aggressivi. Ħalluhom it-tfal jiġu għandi u tkeċċuhomx għax fis-saltna ta' Alla min għandu l-qalb ta' tifel żgħir li jidħol, mhux minnu tifel żgħir, bl-Ingliżja mhux minnu childish, għax kieku hemm spazju fil-Knisja, fil-dinja, għax childish hawn ħafna. Childlike. Li jkollok din il-qalb li kapaċi titgħallem, il-qalb li kapaċi temmen, il-qalb mhux il-ħin kollu tiddubita, il-qalb li kapaċi tirċivi, kapaċi tilab, kapaċi tagħmel mill-ħajja realtà sabiħa. It-tfal minn kollox kapaċi joħolqu xi ħaġa sabiħa. Aħna l-kbar tidħol in-negattività u ħafna drabi kull ħaġa li tiġi toħloq id-gergir. Jintolbu lil-mulej, illum fil-Vanġelu jgħidilna biex ikonna din il-qalb ta' tfal żgħar, tgħallmu minni jgħid Ġesu. Għax jiena għandi qalbi ħelwa u umli. Dawn huma l-iktar żewġ karatteristiċi li jsiru il-kalamita biex tiġbed l-imħabba t'Alla. Jitolbu lil-mulej li aħna ħafna drabi qalbna nsibuha morra u proud. Superva. Kristu jgħidilna li qalbu hija ħelwa u umli biex jagħtina din il-qalb biex ikonna dawn l-għajnejn li bihom inkunu nistgħu naraw lil Alla. Iktar faċli tara l-Alla f'tifel żgħir fil-miraklu tal-li qed jikber, jekk għandek neputi, jekk għandek il-uliedek, milli tara lil Alla fil-knejjes. Alla skont Ġesu jgħidilna li jekk aħna nilqgħu il-minu żgħir mhux biss fiżikament, żgħira minnu f'moħħu żgħir aw minnu ħajtu hija żgħira, jekk aħna kapaċi nilqgħu lil dawk li huma l-aħħar, il-mulej idaħħalna l-ewwel fis-saltna tiegħu. U bil-wifqa l-aħwa ejjew nirringrazzjaw lill-mulej l-lum huwa s-sibt il-jum li fih il-Knisja tiftakar speċjalment fil-Verġnin Birka, nitolbu għall-Knisja nitolbu għall-Papa tagħna, nitolbu għall-Isqof tagħna, nitolbu għall-Presbiteri, nitolbu biex il-Knisja ma tkeċċi lil ħadd imma tkun qalba miftuħa biex tilqa' lil dawk li huma żgħar. Nitolbu. Nitolbu għalina wkoll dal-aħħar żmien nisimgħu ħafna każi li tfal beduhom mill-Knisja, anke aħna forsi s-saċerdoti, biex it-tfal qatt ma jħossu li huma abbużati fl-ambjenti tagħna, imma jħossu li l-ambjenti tagħna tat-tagħlim tal-Ewkaristija isiru ambjenti fejn jistgħu jgħixu u jistgħu jħobbu u jieħdu eżempji tajba. Nitolbu. Għal dawk kollha li jiġu f'da santwarju għażiż u tant nies li jitolbuna nitolbu lil Madonna ta' Pinu. Għamel mulej bl-interċessjoni ta' ommok li t-talb ta' ħafna nies li jiġu f'da santwarju jitla' quddiemek. Nitolbu. U għal kull min għaddej mid-tbatija, għamel mulej li fid-tbatija inħossu il-preżenza materna tal-om ta' ibnek. Nitolbu. U għalina li qegħdin hawn niċċelebraw din l-Ewkaristija, isma' mulej nitolbuk it-talb li kull wieħed waħda minna qiegħed iġorr fil-qalb tiegħu. Nitolbu. Fil-qalb tagħna rresqu talba lil mulej. Isma' omissiel l-aktar qaddis. It-talb li aħna qed irresqu bil-fidi u għamel li naqalawh dejjem minn għandek bl-imħabba, bl-interċessjoni tal-Verġnin Birka bi Kristu Sidna. Oh
jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna illum joġob lill-Alla l-Missier illi jista' kollox. Ħares bimħabba mulej lejn din l-offerta kif bimħabba kbira ħares lejn it-tfal, kif ilqajthom u birikthom, ilqa l-offerti li nagħmlulek u birikhom u biddilhom għalina f'sagrament ta' salvazzjoni bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfa' qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewa xira tas-sew mulej missier qaddis. Inti Alla ta' dejjem li tista' kollox. Huwa tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek il-ħajr bi Kristu Sidna. Nfaħruk u nberkuk bl-istess sinnu tarat il-ħajr li għamlitlek ommi ibnek. Għax tassew inti għamilt ħwejjeġ kbar mad-dinja u xerrut fuq għall-ispiritu qaddis tiegħek meta ħarist lejn iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħek u minna tajtna lill-awtur tas-salvazzjoni lil Kristu Ġesu Sidna. Għalhekk aħna nfaħruk mal-anġli, mal-arkanġli, mal-qaddisin u bil-ferħ u bil-qalb intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Ibatu mulej fuqna l-ispirtu tiegħek li jbiddel il-qalb tal-ġebel fil-qalb tal-imħabba. Qaddis tas-sew int mulej għajn u bidu ta' qdusija, qaddes missier l-offerti bil-barka tal-ispirtu tiegħek ħalli jsiru l-ġisem u d-dem ta' Ġesu li bikmandament tiegħu niċċelebraw dan il-misteru l-kbir. Għaxu fil-lejl li fih ingħata lina ħal-ħobs radlek il-ħajr birek qassam taħ id-dixxipli tiegħu u qal ħudu kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku ukoll wara l-ikla ħal-kalċi ratt il-ħajr taħ id-dixxipli tiegħu u qal ħudu bixorbu minnu l-koll danu l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, danu d-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan tifkira tiegħek. U tiddanu l-misteru tal-fidi tagħna inħabbru mewtijek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien tal-mulej Ġesu. Missier nofrulek il-ħobs li tina l-ħajja, il-kalċi li salvana u ngħidulek grazzi tal-li dalodu għoġbok tilqana madwar il-mejda tiegħek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna jitolbu l-Ispirtu jaqqat lilna f'ġisem wieħed lilna li llum nitqarbnu bil-ġisem u bid-dem ta' Kristu. Jitolbu għall-Knisja biex il-mulej jagħti l-Knisja tiegħu il-qalb ta' tfal iż-żgħar li jkollha dejjem l-ospitalità li ma tkeċċi lil ħadd. Nitolbu għall-Papa tagħna Leone, nitolbu għall-Isqof tagħna Anton, nitolbu għall-missjonarji, nitolbu għall-Presbiteri u għal dawk kollha mulej li jaqduk fil-poplu tiegħek. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-mejtin kollha daħħalhom fid-dija tad-dawl tiegħek. U ħenna lina. U għamel li aħna wkoll nidħlu fis-saltna bil-qalb ta' tfal iż-żgħar kif daħlet il-Verġini Marija, l-Apostli, il-Martri, il-Qaddisin, dawk kollha li jgħixu miegħek fil-ħbiberija sa mill-bidu tad-dinja għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien ma l-Ispirtu Santu kull ġieħ u kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Induru lejn il-mulej ħuti li jridna li nduru lejh bil-qalb ta' tfal u ngħidulu talba tal-uliet missierna li inti fis-smewi jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, il-kull li titin kif is-sema qiegħda fl-ard. Ħobża ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina
daħannix fi tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Missier eħlisna minn kull deni. Speċjalment li qalbna ma tibqax tilqa id-doni li tatija. Għatija fit-tjiba u li mħabba l-paċi li jenna u li d-dinja. Biex nkunu ħielsa dejjem mid-dnub, biex nkunu mħarsa dejjem mill-inkwiet, aħna nistennew u nittamaw il-ena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej dak li darba li l-appost li l-lum tgħidu lilna nħallilkom il-paċi, natikom islim, tħaris lejn id-dnubiet tagħna, imma lejn il-fidi tagħna u l-fidi li kella Marija u għatina slim u laqda li trid fina int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. Nagħtu mill-qalb il-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tnek id-nubiet ta' dinja. Ħuti danu l-mulej Ġesu li ju ta' qalb ħelwa u umli. Li llum il-Vanġelu jurina li għandu qalb li tirċivi lil dawk li huma żgħar u jgħidilna li ta' minu bħalhom jassaltna, ħenjin dawk li llum mistiedna biex jirċivu din l-ikla tal-ħaruf. Nitolbu. Mulej aħna ċelebrajna l-Ewkaristija. Nitolbuk biex bis-saħħa ta' dal-ikel li inti tagħti lil uliedek aħna nħossuna milquha. Aħna nħossuna mitmuma. Ħalli bekk aħna wkoll inkunu nistgħu nidħlu bħal ulied fis-saltna tal-missier bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. U tinżel fuqna l-barka ta' Alla li jħobbna, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Immorru ħuti u ngħixu fil-paċi ta' Kristu.